Il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u deputat tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar ħabbar li mhux se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Kutajjar ħabbar dan waqt attività politika tal-Partit Nazzjonalista fil-Mellieħa. Huwa sostna li minkejja li Alex Borg talbu jikkunsidra din id-deċiżjoni, xorta mhux ħajkun qed jikkontesta. U rrid allura inħabbar anka bil-miakkab illi għall-elezzjoni ġenerali li ġejja jiena mhux ser inkun qed nikkontesta dik l-elezzjoni. Ovvjament, hija deċiżjoni qiebsa kap kif taf inti tlabtni biex nerġa' nikkonsidra. Intant waqt l-istess attività politika fil-Mellieħa, il-Kap Nazzjonalista Alex Borg rimarka s-suċċess tal-Konvenzjoni Nazzjonali li ttellet il-ġimgħa li għaddiet. Kenna Konvenzjoni Nazzjonali ta' suċċess. Konvenzjoni Nazzjonali illi wara 10 snin ridna natu vuċi lill-poplu. Ridna natu a safe space. B'sempliċità ridna natu spazju liberu l-kulħadd illi jitkellem. U l-poplu tkellem, mhux tal-li tkellem, il-poplu erzaq. Dan minkejja li f'din il-Konvenzjoni Nazzjonali pajjiżna safa fil-mira ta' attakk mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew Dolores Montserrat, is-suċċessur ta' Simon Busuttil. Spain and Malta still suffer from the burden of a socialism that does not govern, but merely survives. The two Labour parties, left parties, socialist parties here in Malta and in Spain, that have become factories of poverty and precariousness and corruption. Madan kollu jidher li l-Partit Nazzjonalista huwa kuntent b'dak li qalet Montserrat, tant li fil-ħarġa tal-mument tal-ħadd kwatat silta mid-diskors tal-istess persuna fejn qalet li jeħtieġ bidla f'Malta u Spanja. Jakkumpanja dan l-artiklu hemm ritratt ta' Alex Borg jitgħannaq mal-persuna li attakkat bl-aħrax lil pajjiżna.